Ok, nafhem ħafna nies qed jikkummentaw fuq il-Facebook u nkomplu nsegwu dak li qed tgħidu. Lidja, naturalment, il-Partit Laburista għandu verament biex jifraħ għal dak li qed jiġri, però jekk nieħdu il-fatt li David Casa u Roberta Metsola, rekombinazzjoni għandha kif rajna l-biografija tagħha, kien hemm PR enormi kontrihom, il-Labour Party għamel kampanja riklamin ħin kollu għaddejn kontrihom. U fil-fatt daw telaw, ġifieri dik il-biċċa żgur in-nies ma semgħux mill-Partit Laburista. L-ewwel nett jiena nixtieq inwieġeb lil David Teg meta qal li l-Partit Laburista jrid li jħalli lil Adrian Delija bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Jiena bħala segretarja tal-Partit Laburista nassigurah li l-Partit Laburista mhuwiex se jidħol f'din il-kwistjoni jekk Adrian Delija jibqax kap tal-Partit Nazzjonalista, dik hija biċċa tagħhom u jagħmlu huma jżommuh jew le. Jiena li jinteressani illi llum ħadd l-aħbar sabiħa li l-Partit Laburista rebaħ l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali bl-akbar maġġoranza storika f'pajjiżna u kiser ir-rekord anke ta' Boffa b'47,000 vot aktar mill-Partit Nazzjonalista. Għal-mistoqsija tiegħek, jekk il-poplu wieġibx għall-kampanja qed issejħilha inti tal-Partit Laburista kontra dawn iż-żewġ kandidati partikolari. Mhux qed insejħilha kienet. Le, ma kienitx hekk, Peppi. Il-kampanja tal-Partit Laburista qatt ma kienet kontra individwi u qatt mi se tkun kontra individwi partikolari. Il-kampanja tal-Partit Laburista kienet kampanja favur l-Għaqda, kienet kampanja favur Malta u kienet kampanja kontra l-idea illi xi ħadd imur barra mill-pajjiż u jipprova jsib kull okkażjoni biex ikisser lil pajjiż. Dik kienet il-kampanja tal-Partit Laburista. Jekk il-partitarji nazzjonalisti tellawx lil dawn iż-żewġ kandidati partikolari, dik iridu jarawha l-Partit Nazzjonalista. Jekk jiena llum insaqsi lil David Aġus huwiex kuntent b'dawn iż-żewġ kandidati li telgħu, ma naħsibx li huwa kuntent. Għaliex dawn iż-żewġ kandidati huma kandidati li jirrappreżentaw fazzjoni oħra mill-Partit Nazzjonalista. Smajnihom hawnhekk aktar kmieni matul il-programm, illi il-Partit Nazzjonalista llum mhuwiex partit maqud, huwa partit maqsum għandek il-fazzjoni ta' Simon Busuttil, il-fazzjoni ta' Roberta Metsola, ta' David Casa, ta' David Teg, ta' l-Occupy Justice, illi qed jiġbdu ħabel wieħed, u mbagħad għandek il-fazzjoni ta' Adrian Delija, illi wiegħed New Way, illi però għal raġunijiet illi nafuhom spiċċa ma għamel New Way xejn għaliex huwa marbut bil-naħa tal-fazzjoni l-oħra illi qegħdin jilabu bih biex jagħmlu dak illi jgħidu huma. Illi jiena però bħala Partit Laburista naħseb mhux issa biss Peppi aħna l-Għaqda dejjem enfasizzajna fuqha, l-Għaqda hija waħda mill-prinċipji li nħadnu bħala Partit Laburista u hija waħda mill-prinċipji li se nkomplu naħdmu fuqha anke fi żmien li ġej. Nixtieq ngħid li jiena gburi bl-10 kandidati li kellna, inkluż Roberta, inkluż David. Jien hekk rajt il-videos tiegħi mal-10 kandidati kont kif dejjem kont. U anke meta kellna l-leadership race kien hawn Frank wieħed minnhom. Jiena m'għandix diffikultà la ma' Frank, la ma' Chris Said, la ma' Perċi Kalaxxone u laqqas ma' Adrian Delija. Il-partit mhuwiex in-nies. Il-partit mhux il-kandidat. Il-partit u l-arma tagħna. Il-partit mhux ta' dik il-fazzjoni jew l-oħra, aħna l-arma hija waħda. U wara dik l-arma aħna nimxu, aħna għandna statut u nimxu miegħu, aħna għandna prinċipji u nimxu magħhom. Issa jekk hemmx fazzjoni fil-partiti mhux dejjem ikun hemm u ma nafux li kien hemm fazzjoni u hemm fazzjoni fil-Partit Laburista ta' Chris Fern u ta' Ian Borch u ta' Konrad Mizzi u ta' ma nafux da jeżistu. Imma l-importanti huwa taf x'inhu l-importanti li ma ndaħlux il-mibeda laqqas fid-diskors tagħna llum. Ma nippruvawx indaħlu l-affarijiet li ma jeżistux f'moħħ in-nies hemm barra. Issa mhux kull kritika se ngħidu la mibeda ta' Lidja ma qalet xejn. Żgur li kien hemm fiha qalet li David Aġus ma jippreferixxihomx. Imma dik mibeda, imma dik Jiena qed ngħid tistax tagħmel hekk le. Llum fil-Labour Party għatem ukoll mhux fil-Partit Nazzjonalista biss. Programmi ta' mibeda. U jekk Robert tagħmel biċ mur ara pjazza llum. Mur ara pjazza u tkun taf jekk hemmx programm ta' mibeda. Kif ħadd tispjega lil fatt? Issa ħallux bekk kif ħadd tispjega lil fatt li David Casa? Jekk irridu li ma jkollniex mibeda ġo dan il-pajjiż, il-ġiex naħat iridu naħdmu dwarha, mhux nippuntaw sobajna dejjem lejn il-Partit Nazzjonalista, anke fil-Labour Party hemm min jiżra l-mibeda.
Anka mill-Labour Party hemm min jitfa' il-mibeda kontra min fil-politika qed jagħmel servizz u qed jagħti servizz u jiena ma nħalli l-ħadd la fil-Partit Nazzjonalista u laqas fil-Partit Laburista ma nħallu lin-nies jgħajru lill-politiċi għax inti Lidja, Robert, Frank, aħna kollha nagħtu servizz il-poplu Maltwaċ. Inti ħallejt il-familja tiegħek u ġejtaw. Jien ħallejt il-familja tiegħi u ġejtaw biex nagħtu servizz il-poplu Maltwaċi. Imma mhux ngħajjar lilek jew tajjar lili, niġġieldu l-prinċipji. Jiena qed kull ma qed nistaqsik David Aġus tispjegali għalfejn David Casa meta waqt il-kampanja tiegħu preżenta ritratt tal-kandidatura tiegħu għalfejn miegħu ma kellux il-kap Adrian Delija. Kellu kapijiet preċedenti u li Adrian Delija ma kienx jiena għalhekk qed ngħid jiena ma nemmix illi kap tal-partit mal-fazzjoni ta' David Casa għalhekk qed ngħidlek jiena ma nafx. Jiena ma naqbilx illi kap ta' partit kemm Laburista jew Nazzjonalista jendorsja kandidat. Jiena qed ngħid fatt ġara. David Casa meta ġie elett irringrazzja mhux lil Adrian Delija, irringrazzja lil Lorenz Gonzi, lil Simon Busuttil, lil Eddi Fenekadami u lil Adrian Delija ma semmix. Personali. Dak mhux jien qed ngħidu. Dak mhux jien qed ngħidu. Aħna l-kandidati tagħna ritratti mal-mexxej tagħna jieħu. Ara kemm ħa ritratti l-mexxej tagħna waqt il-kampanja aħna ma ddejjaqna xejn fil-kampanja tagħna. Nuru wiċċ il-mexxej tagħna. Allora nqogħdu ngħidu għax Joseph Muscat qal li l-aqwa kandidat hija Miriam Dalli. Jiena lek qed ngħidlek hekk David ma qalx. Le żbaljat David ma qalx hekk. L-aqwa MVP hija Miriam Dalli. Qal illi fl-aħħar 5 snin Miriam Dalli kienet l-aqwa. Aħjar minn Alfred Ma qalx il-Prim Ministru li hija l-aqwa kandidat. Dik kienet tajla. Isma' recording u tkun taf il-Prim Ministru. Isma' recording imma naqblu fuq din il-propaganda tal-Labor fuq David u da. Jekk tiġi tgħidi li ma kienx negattiva, allura ma nafux x'inhu negattiv. Naqblu li l-Labor Party jista' jkun negattiv u ma jimpurtax. U kif ikun il-Partit Nazzjonalista ngħidulu negattiv, lex. Negattivi kienu. Mhux fil-każ Jekk ma kienux negattivi. Jiena in-realtà il-focus kien fuq David Casa. Dak huwa stat ta' fatt. David Casa huwa stat ta' fatt ukoll illi inqeda b'kull okkażjoni almenu fil-fema tiegħi biex jambarazza lill-gvern ta' Joseph Muscat. Illi dan kellu azzarda jgħid ukoll, ma ddejjaq xejda, xejna kieku qasam il-kuraġġ ngħidha, illi se jkun hemm biex Joseph Muscat ma jieħux pożizzjoni ġala darba u jerġa' jkun elett. Xi ħaġa li huma ddejjaq xejda. U xi ħaġa li n-nies tal-Occupy Justice perswas li ma jdejqu xejduha għaliex il-formament issa dawn in-nies bidovot rispett hija tali. Perswas ukoll li Adrian Delija idejqu dak il-lingwaġġ. Perswas ukoll illi David Aġus idejqu dak il-lingwaġġ. Perswas ukoll illi hemm core vote fih dan il-Partit Nazzjonalista illi joxa b'dak il-lingwaġġ. Għaliex dak il-core vote issa wara diversi snin titimaw dan legat biex ma ngħidx il-mibeda għaliex hija xi ħaġa lilek huwa terminu li ma tantx tieħu gost bih. Dawn in-nies wirtu din il-mentalità illi jekk inti m'intix nazzjonalist kif jifhmu huma n-nazzjonalist, allura inti għandek problema. Adrian Delija mhux in-nazzjonalist illi l-establishment jippretendi. Tajjeb, Frank Portelli mhuwiex sekkaw nazzjonalist huwa Frank Portelli bid-dovut rispett. Mhuwiex in-nazzjonalist illi huma jippretendu. Imma nsemmeħ fit-tajjeb ta' Alex Perci Kalaxxon li huwa persuna diċenti ħafna għalihom jiffittja fil-formamenti tagħhom. Anything li huwa Joseph Muscat, anything li huwa Laburist f'dan il-pajjiż huwa ħażin, huwa kważi ta' dinja oħra. Din hija l-mentalità illi dan il-kor tajjeb illi ħasbu illi l-Partit Nazzjonalista huwa tagħhom. Dawn huma nies bid-dovut rispett. Illi jaħsbu illi jistgħu huma ivvaraw dak illi jaħsbu u il-komplement ta' Malta hija inferjuri. Hija mentalità illi mbniet fl-aħħar snin. Dan huwa li wiret Adrian Delija. Dan huwa l-prezz illi qed iħallas Adrian Delija llum. Reazzjoni tiegħek? Reazzjoni tiegħi hija illi f'dal pajjiż
mhux il-Partit Nazzjonalista biss irid jinkwieta. Aħna ġejna f'dal pajjiż illi hawn 111,000 jew ma votawx, jew ħassru l-vot, jew ma ġabrux il-vot. B'kollox 111,000. Iġifieri x'qed jgħidu liż-żewġ partiti? Qed jgħidu m'hemmx tagħżel bejnietkom. Hekk qed jgħidulna. Jekk inti tara x'ġab għamel rekord, il-Partit Laburista għamel rekord, rebaħ 54%. Pero 54% of 70% li jiġu 40%, jiġifieri 40% biss tal-popolazzjoni Maltija fl-aqwa żmien ivvotat Labour, għandek 110,000 illi l-żewġ naħat, mhux l-Partit Nazzjonalista biss, daw ma rnexxilhomx jikkonvinċuhom biex jivvotaw lil partit fil-gvern, kemm kien hemm power of incumbency, kemm sejrin tajjeb, kemm hawn ġid fil-pajjiż. Xorta kien hemm iktar minn 100,000, 111, illi qed jgħidulna m'hemmx tagħżel bejnietkom. U dak hu l-ikbar dispjaċir tiegħi jien f'dal-pajjiż. 40% qed jgħid. Mela, ma nistawx ninnegaw li kienet rebħa massiva għal-Partit Laburista. L-ewwel ħaġa li għadt jiena. Tajjeb. Ġifieri jiena mhux Rebħa storika illi. Mhix storika, mhix storika. Storika għadni kemm ngħid. L-ewwel anke fuq il-PBS, fuq dal-istazzjon PBS. L-ewwel qalu 54,000. It's 42,000. Għaliex? Il-konsilli lokali irreġistraw 47,000 vot diskrepanza. Hija rebħa storika. Imma bl-inqas numru ta' nies li marru jivvotaw. Imma hija rebħa esagerata. Dawk huma l-fatti ma nistgħux innegawhom. Imma ma tistax tinnega li ħanajdlek. Trid risposta li għadi. 111,000 ma marrux jivvotaw. Serwix bekalija wkoll. Mela, f'dawn l-elezzjonijiet naraw illi il-turnout dejjem ikun differenti minn elezzjonijiet ġenerali għaliex in-nies jafu illi b'dawn l-elezzjonijiet mhumiex se jbidlu l-gvern. Però jekk wieħed jara r-riżultati ta' elezzjonijiet preċedenti tal-MPs, xorta waħda rajna żieda sostanzjali favur il-Partit Laburista. Tajjeb ġifri kien hemm kostantement żieda sostanzjali ta' ammont qawwi ta' voti u dik rajnija. Issa jekk li kieku ħarġu aktar nies jivvutaw, allura jiena ngħid li kara kieku xrebħa aktar massiva kien se jkollna bħala Partit Laburista, però aħna maħniex se nifqu hemmhekk ir-riżultat aħna dejjem nagħmlu post-mortem fuq ir-riżultat elettorali. Wan kif jimpinġi fuq il-partit u fuq il-pajjiż, aħna l-post-mortem ma nagħmluhx fuq jekk għandu xibqa' il-kap tagħna jew le. Aħna nħarsu leh biex naraw kif nistgħu nimxu l-qudiem. Mela fost dawk il-111 il-votant li qed isemmi Frank, jista' jkollok nies illi ma jinteressawx ruhom il-politika. U aħna se nkunu qegħdin naħdmu biex lin-nies inġeluhom iva jinteressaw ruhom fil-politika, għaliex il-politika fl-aħħar mill-aħħar torqod il-ħajja ta' kuljum tan-nies. Tu jista' jkollok partitarji laburisti illi għal xi raġuni jew oħra huma disgranted u ma ħarġux jivvotaw, u aħna se nkunu qegħdin naraw x'inhu huma l-issues u se nkunu qegħdin nindirizzawhom, u jista' jkollok fazzjoni oħra ta' partitarji nazzjonalisti illi huma mdejqin u mxebbajn bil-politika tal-Partit Nazzjonalista illi bħalhom kien hemm partitarji nazzjonalisti u ġibnihom magħna u se nkunu qegħdin naħdmu fuq il-qbija biex anke lilhom nikkonvinċuhom jiġu mal-Partit Laburista. Mela, se jkollna nifqu meta niġu lura se nitkellmu ma' David Stellini li kien fil-Parlament u rreżenja u li għada floku se jintażel xi ħadd biex jieħu s-siġġu. Se nsaqsikom min għandu jieħdu tas-siġġu hemm Jean-Pierre Demono u Kevin Kutajjer. Ma nafx il-min se taħslu intom u kellkom id-deċiżjoni għada, għandna saqsejna David Stellini wkoll x'jaħseb, inkunu nafu x'wieġeb wara dal-break.